Tlesta ma' 70% l-proġett tal-bini tal-breakwater ġdid b'tul ta' 180 metru. Bħala parti mill-proġett, Infrastructure Malta bnit mol ta' 37 metru li jisporġi minnaħa ta' tramuntana tal-breakwater għalkemm akbar u rmiċ aktar sigur f'kundizzjonijiet ta' temp differenti. Se jinbena wkoll mill-ġdid l-iskali hemm din il-breakwater eżistenti b'disin aktar sigur. Il-postijiet kollha li hemm mal-irmiġ f'din il-bajja ser jibqgħu fil-waqt li l-ispazju fil-baħar li minnu jgħaddu l-opri tal-baħar biex jidħlu f'din id-daħla mhux ser tkun affettwata. Il-proġett ġej jiswa madwar 14 miljun, parti finanzjat mill-fondi Ewropej u maħsub li jitlesta fil-bidu ta' sena d-dieħla. Bħalissa l-kontrattur qed jagħmel il-proċess neċessarju biex jerġa' jibda t-tieħ tal-blat fih il-baħar biex joħloq pedament li fuqu impoġġu blokki kbar tal-konkos. La darba jitpoġġew dawn jiġu mimlija bil-konkos u fuqhom jiġi mfassal wiċċ il-moll. Kif kull ma jmur qed jiżdied l-użu tas-servizz fuq il-baħar, Infrastructure Malta qed taħdem fuq din infrastruttura ġdida biex testendi dan il-mezz ta' trasport pubbliku lil hinn mill-port il-kbir u l-port ta' Marsa Mxett lejn San Pawl il-baħar. Il-molijiet ġodda komplew itejbu s-sigurtà u l-effiċenza għal dan il-mod tal-vjaġġar. Il-mol se jkun mammar b'diversi servizzi u aċċessorji li se jkomplu jisaħħu sigurtà waqt in-navigazzjoni. L-iskop ewlieni ta' dan il-proġett u li nespandu u nkabru s-servizzi fil-baħar li mill-portijiet tagħna biex bekk noħolqu konnessjonijiet ġodda. Fuq l-art biżwit il-breakwater, Infrastructure Malta tipproponi li tibni terminal żgħir fejn il-passiġġieri jkunu jistgħu jistennew għal-ken u jaqtaw il-biljetti biex possibilment vjaġġaw bil-baħar lejn ta' Slema, il-Belt Valletta u l-Imġar Għawdex fejn diġà jopera s-servizz tal-lanċa. Il-terminal sit il-ġdid tal-irmiġ tal-Laneċ se jkollu faċilitajiet biex dan il-mezz alternattiv ta' trasport ikun aċċessibbli għal kulħadd. Fit-terminal se jkun hemm ukoll bicycle racks biex jiġi faċilitat li vjaġġar b'mezzi differenti. Dan il-proġett qed isir b'kofinanzjament mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali.